Illum ġejtu għaw ġewwa d-dar tagħna biħġarkom. Dak huwa in-nazzjonalist illi minkejja dak kollu illi jitfawlna ma' wiċċna aħna nibqgħu reżiljenti. Aħna nibqgħu mixjin il-qudiem. Aħna nibqgħu konvinti. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'attività politika li saret fid-Dar Ċentrali fejn tenna li bil-politika tiegħu il-Partit Nazzjonalista qed joffri politika li tħares il-futur ta' wliedna. Aħna rridu nbidlu il-dal-pajjiż flimkien nistgħu nbidlu u ntejbu il-dan il-pajjiż biex iva lill-uliedek inħallulhom futur li jixirqilhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħares lejn il-kuntratt tal-Vitals, kumpanija li ngħatat kuntratt ta' 30 sena fejn il-poplu Malti se jkun qed jagħti biljun euro tal-li dawn m'għamlu kważi xejn wara ġew Stewart Healthcare fejn ukoll dawn m'għamlu xejn għas-saħħa tal-Maltin. Sfortunatament lil ħbieb jagħtihom l-akbar biċċa mill-kejk. Imma miegħek jixxaħħaħ. Għalina is-saħħa tal-Maltin timmerita investiment b'saħħtu. Għalina inti tiġi l-ewwel. Għalina miegħek ma nixxaħħux għaliex aħna nemmnu fik, nemmnu f'saħħtek u nemmnu fil-familja tiegħek. Bernard Grech qal li l-Gvern Laburista minflok għażel il-poplu Malti u Awċi għażel il-Konrad Mizzi dan ħareġ ċar fil-laqgħa li saret l-erba' li għadda fil-Parlament fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fejn Konrad Mizzi ma tfaċċax u appella biex il-Kummissarju tal-Pulizija jinvestiga lil Mizzi u saqsa għaliex dan għadu ma sarx. Lill-Kummissarju tal-Pulizija x'qiegħed tistenna biex tinvestiga lil Konrad Mizzi u tresqu quddiem il-qorti. X'qiegħed tistenna illi issa huwa ċar illi kien qiegħed jikser il-liġi. Għalfejn m'intix qiegħed tieħu il-passi meħtieġa. Dwar l-aħħar survey tal-Malta Today, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hawn ammont ta' persuni li qed jibżgħu jitkellmu iżda se jitkellmu bil-vot tagħhom fil-jum tal-elezzjoni ġenerali. Ftit tal-jiem ilu rċevejt messaġġ mingħand persuna illi taħdem fil-qasam tas-servizzi finanzjarji. Għalli jagħmel kuraġġ, għalli jgħidu x'jgħidu surveys, għalli jienu sħabi li votajna Labour fit-2013 u 2017 din id-darba se nivvotaw lill-Partit Nazzjonalista. Għalli dawn is-surveys ma jaqbduhomx, għalli aħna ma nitkellmux, għalli aħna noqogħdu attenti. Għalli m'għamel kuraġġ, għaliex bħali hawn mijiet, bħalna hawn eluf li qegħdin kwieti, hawn maġġoranza silenzjuża illi se tagħti risposta dakinhar ġewwa l-kaxxa tal-vot. Fil-messaġġ tiegħu Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista jista' jġib il-bidla jekk flimkien bħala poplu nemmnu fil-futur li nistgħu nagħtu lil Malta tagħna. Għalhekk hemm bżonn il-bidla fid-direzzjoni, għalhekk hemm bżonn il-bidla fil-ħsieb, għalhekk hemm bżonn il-bidla fl-atteġġjament, għalhekk hemm bżonn illi nkomplu nemmnu u nikkonvinċu lin-nies illi l-Partit Nazzjonalista jista' u għandu dak is-soluzzjonijiet li l-pajjiż għandu bżonn. James Arnellu, Net News.